Fost id-diversi tradizzjonijiet li jsiru f'ċerti lokalitajiet partikolari, il-purċissjoni ta' Ġesu Bambin fost l-aktar popolari fost il-Maltin. L-ewwel purċissjoni li qatt seħħet f'pajjiżna kienet 103 snin ilu, propju fl-1921 fil-Ħamrun, mis-soċi tal-Mużew tal-lokal wara li s-saċerdot u fundatur tal-istess mużew, San George Preka, esprima x-xewqa tiegħu li ssir dimostrazzjoni bil-Bambin. Il-pjan ewlieni tal-purċissjoni kien li ssir flejlet il-miliet u jiġi misluf il-Bambin fil-Knisja tal-Franġiskani tal-Belt biex bih is-soċi tal-mużew flimkien mal-pubbliku iduru madwar it-toroq Ħamruniżi filwaqt li kantaw in-nijiet b'mod partikolari daw Kattoliċi. Minn dakinhar din il-purċissjoni inxterdet f'lokalitajiet oħrajn ta' Malta u Għawdex u bekk ġiet stabbilita bħala waħda mill-akbar tradizzjonijiet tal-miliet li toffri pajjiżna fost oħrajn. Illum il-ġurnata Malta mhix l-unika pajjiż li tiċċelebra t-twelid ta' Ġesu Kristu permezz tal-purċissjoni, tant li f'pajjiżi oħrajn li ċċelebrawh permezz ta' purċissjoni huma l-Awstralja, il-Kenja, il-Peru, l-Ingilterra, il-Polonja u l-Albanija.